Hija kontradizzjoni li l-istess partit li mexxa l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali kull sentejn issa qed jallega blob bid-demokrazija. Kienet din ir-reazzjoni tal-Ministru Owen Bonnici għal konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Hemm is-Segretarju Ġenerali Chris Said allega li l-Gvern mhux qed jipposponi l-elezzjonijiet iżda jikkanċellhom. Dan meta Gvern Nazzjonalista stess kien biddel il-liġi biex bdew isiru l-elezzjonijiet ta' nofs il-Kunsilli Lokali kull sentejn u kull kunsill jitla għal 4 snin. Qabel dan l-elezzjonijiet kienu jisiru f'terz tal-kunsilli kull sena biex kull kunsill kien jitla għal 3 snin. Jiena qed nara daqsxejn kontradizzjoni mhux ħażin għaliex dan huwa l-istess partit li meta kien fil-Gvern fl-aħħar leġislatura ċaqlaq l-elezzjonijiet lokali biex flok isiru kull sena, niftakruhom kienu jisiru kull Marzu. Ġew kull sentejn. U dik kienet xi ħaġa li aħna derilna li kienet tajba u konna ivvutajna favur tagħha. Dakinhar ma konniex għedna li qed immorru kontra d-demokrazija. Il-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said qal li għall-Partit Nazzjonalista ikun jaqbillu jekk l-elezzjonijiet ma jsirux f'Marzu. Il-Partit Nazzjonalista jaqbillu kieku l-elezzjonijiet ta' Marzu li ġej ma jsirux. Tafu l-Partit Nazzjonalista ir-riżultati li kellu fl-aħħar sena u nofs, it-tibdil li għaddej fil-Partit Nazzjonalista, l-problemi li ffaċċajna. Għal dan Bonnici irreaġixxa hekk. Jiena interessat ħafna meta smajt illi il-Partit Nazzjonalista qal li jaqbillu l-elezzjonijiet lokali ma jsirux f'Marzu li ġej. U ovvjament dan ifisser li l-Partit Laburista jaqbillu jekk isiru l-elezzjonijiet lokali f'Marzu li ġej. Però aħna bħala gvern ma narawx x'jaqbillu il-Partit Laburista imma naraw l-interess nazzjonali. Bħalissa daħal fis-seħħ perjodu ta' konsultazzjoni pubblika dwar il-proposta tal-Gvern li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tal-2015 u l-2017 jiġu posposti għas-sena 2019. L-interess nazzjonali x'jitlob jaqbel li jkun hemm elezzjonijiet kull 5 snin biex l-ewwel nett ma jkunx hemm voting fatigue. It-tieni nett ikun hemm iktar nies li joħorġu jivvutaw u t-tielet nett jekk jiġu iffrankati flus dawk ikunu jistgħu jiġu mogħtija lill-Kunsilli Lokali stess.